اوكي جراسي دمك نفكروكم ام هفنا ميدزي سوشيالي وكل كيف تستوا تتلو في الفيسبوك بيج تسيبتك تستوا وكل تتلو في الانستغرام انسوما ام هفنا فين تستوا تعملو كومنت وتربحو بوسة رجالي هنبدأو لو اللوبة تانا انا من اللبوة دي انا هفنا ما نحسب ما داو طيبة تاش عش نحسب داو بيلا يتكلمو وداو اكنا روم من داك التيب اللي هبو يزفوغاو ولك جوابك بش يزفوغاو تزفوغاو شمانا بيس من كليم الفتي كومبلو ايلي ملام ايه حتى الاسكول ايه من الكليم الفاتي ام بحري كومباتي اجين اجين جيرس من الكليم الفاتي ام بحري كومباتي برافي ملا لها اللي يجري ملا لها يجري هو مستر كريشن ايدينغ هاللي يعطينا كلمه فرازي اتشترا واحنا نريدو نتسكتوا ونتكلموا ونسوشيوا معنا يب اوكي طيب تلاقنا الاول واحده opportunità Mandek għatti t-lifa, mandek għatta jidila le, mandek għatta l-ila l-bib. Mela, għalibda, roset. Naqbel mi għaksa ċertu punt. Skonċ opportunita skur. Skonċ opportunita. Il-kelma opportunita xie t-sera lik. Opportunita u xaħġa li تجي مش تعمل ما نعرفش شو opportunity فلو بات ما تحسبو وش per exemple ينا نقبل مياك ميا في المية لا ما الكلمة opportunity في النفسة ملا أن الكلم اللي هما عندهم connotations negative بال jealousy وما تم كلم بال opportunity اللي عندهم connotations positive إسا الكلمة الكلمة opportunity هي بدو جديد يا شجا جديد لما اللي تجي تفصل البيب Connotations. Ma li tiġi tifsel għal-bib speċi ta'? Ġili tifċi opportunità u t-dispjaċi? Ija ħafna. Pal? Pal, meta kelli, per eżempju, fisnin li moddi għal nħosem xie kompetizjoni, per eżempju, u maħattiex li per eżempju naplika l-xie ħagġa. Issa sirt jek kunem opportunità. Toħodha. Niprofa jek nara li jem il-ċans li. Ettajt, tajba, taplika l-xie ħagġa. U ma toħodix, per eżempju, ġikun ħadda ħaddieħor. ċort opportunità tibqa' lik imma fl-istess waqt. Isek tħossok titlifa. Imma dak għax ikun hemm xi ħaġa akbar u isbaħ ġejja lik. Jien għandi storja kollha. Jien għandi storja vera. Meta ċempilli Pier Portelli biex joffri l-ispjun, ma kont qatt tippreżentajt xejn u għatlu ma tarax jien min jisimak. Għalli jaxsib għadan xej, u tajt il-telefon, ċempilt il-missiri, ju għamila bla bla. Għandan podġej bi għedha għat zoom, għan għedha kif għan id-deċidi għadni, u għek nid-deċidi għom laffari id-dajem. Jek ma namilix, ħammis snin uħra, jista jkun naħseb fuq għaw najt, I regret li ma miltix, jek kem ċans li I'm gonna regret that I haven't done it, jien ħan iprova. Għaxan kek namila u infalli, aħjar milli. Xorta. Ma miltiex u hemm dak id-dubju xi dwejja, jiena li opportunità tħares lejha u tipprova l-ġiet għandek tipprova. Anke taħsbu li n-nisa fija huma vantaġġati jew żvantaġġati. Taħsbu li n-nisa bħala n-nisa n-nisa l-opportunitajiet. Huma vantaġġati jew żvantaġġati f'ċertu opportunitajiet f'pajjiżna. Skonċix. Skonċ opportunità. Hemm ċertu opportunitajiet. Vantaġġ u ċertu opportunitajiet żvantaġġ. Mod ġenerali ejja. Mod ġenerali. Le, naħseb jiena iktar opportunitajiet għall-irġiel, pereżempju f'xogħol, naħseb għax iktar. Naħseb in-nisa mbagħad jiena naħseb li n-nisa when they give their best xi kultant. Joħorġu tajjeb ħafna. Ismani, ejja għandek tliet nisa hawnhekk li għandhom it-tfal. Tajjeb, jiena ngħid għalija. Ma nafx kif ħan insemma, ma jien iktar imbagħati għax għandi t-tifel milli l-papa tat-tifel. U anke li kieku miż-żewġa miegħu qisu x-xogħol tell me if I'm wrong, ta' ja' aktar fuq il-mara milli fuq il-raġel. Ikolla ħafna iktar responsabiltajiet mara. Mhux hekk. Dejjem waħedha. Dejjem waħedha. L-opportunitajiet dejjem isek jiena nemmen li toħloqhom għalik ukoll. Mhux hekk. Mela, stella xi tgħid xi ħaġa, xi tgħid xi ħaġa. Ngħidilna. Le, ismani, apparti ċajt. Jiddependi. Le, apparti. Għax xi ħadha biċċajt, apparti naħodhom biċċajt. Imma din naqbiċċa xogħol serja vera. Jiddependi il-partner tijak. Le, sorry. Jek kikun xiamel il-xol li tamel inti taddar. Le, sfortunatament, sfortunatament it-tfal jaqaw iktar fuq il-mara mill-li fuq il-raġel. Ftit għaw il-ġil
li jżuru lill-mara u jgħidu la ħana qed jien mat-tfal noħodhom l-iskola u inti kompli bil-karriera tiegħek. Ftit huma u jekk inti wieħed minnhom ninżalek il-kappell, ġifieri ma. Ma nafx, ma almenu jien eżempju, fint, nagħti ħafna sejem illi jekk għandek responsabilità li tieħu tfal fil-ħodu għall-iskola. Qed tifhem speċjalment il-mara ma tkunx is-suq. Ġifieri min imma speċjalment il-mara ma tkunx is-suq. Indi long grand meta nkun qed ingergera xi rid nistudja mat-tifel. Fimt, per eżempju. In-nisa jbagħtu anke l-best friend bati sewwa. Meta jiġu l-eżamijiet il-best friend, tisma? Bati ħafna. Tisma? U jekk ikollha btittaħta fax għajjiena mit-tifel il-best friend, tisma? Għan-nisa, oh, qed tifhem. Intom iskom f'relazzjoni m'hamiex. Le, mhux qisna, aħna f'relazzjoni. F'relazzjoni differenti. Taf li darba l-oħra b'date night, jiena u inti inna nitkellmu kuljum, naraw li xulxin kuljum, mufbut xulxin kuljum għal xi 20 sena. U għadni maġbajx minn. U għadni maġbajnix minn xulxin. Valentine's Day. Bravi, bravi. Mela, għaddit, għaddit. Ħanaddu għall-Imis, ħanaddu għall-Imis, għax mill-lider. L-apparenza. Sorry? L-apparenza. Taħsbu li meta mara tidel tajjeb, tista' tasal iktar malajr. Iva, zgur, bla dubju. Kolla taqblu fuq għadi. Sfortunatament, Iva. Eżatt. Sfortunatament, Iva. Għax mux fer. Mux għalfejt kun mara l-apparenza tejn, ġivran kien għasab jek tkun. Jina għasab anke jek ikun raġel ta. Anke jek ikun kelb. Inki tmur biex tazel, mela, jek inti tmur to adopt a dog. Lej li mkelb tares. Lej l-cute one. Mux l-cute ones. Ma somma, lej. Imma l-apparenza. Għandi bibti għaj naf minn mar forse l-iktar li vera kellu bżon. Eħ, ma ġenerali. Meta tuħu tifel. Limħa tazel. Allura, l-apparenza daqsek. Ija importanti u forsi daqshekk hija taffetwa fil-ħajja tal-lum. Għaliex jien naf mhux kulħadd pereżempju jagħmel eżerċizzju kuljum pereżempju ha. Għalfej jekk hi daqshekk importanti. Għax imbagħad hemm min jgħidlek ismani. Le, jiena happy kif jiena għax qed tifhem jew hekk jew hekk. Naħseb skont l-ambizzjoni ta' dak li jkun. Skont l-apparenza. Skont il-willpower, naħseb ukoll, skont xi kollok x'tagħmel matul il-ġurnata, skont fejn trid tasal u xi trid tagħmel b'ħajtek, skont li ma. Isma, sorry, ma tridx tkun stikka wirqiqa biex ikollok apparenza sabiħa. Le, Queen Latifa pereżempju. Pereżempju jiena ħadd sabiħa lija mhux bil-forsa biħa lija. Però, pereżempju jiena m'iniex irqiqa. Imma xorta għandha apparenza sabiħa. Imma xorta għandha apparenza sabiħa. Imma ġieli sibt min anka għalli kif titla, kif għandek il-gazz titla on stage, eżempju. Għalli bint tiderek. Għalfej. Għatlu għaxina ma nkantax. Għallajnejn inkantad widni. Brava. U tipo, jgħu per eżempju. Imma somma ta' minn għalli. Jgħu ma nafimx minn huma daw n-nisġaġa. Fe, musa noqot najt minn. Issa taf xnajdu. Issa minn n-nasong. Issa, imma fimni, daw la farit ħassibom. U eħe, u il-fat li ma tkunx sikka kultant tagħmel differenza. Anke pereżempju nitkellem ma' xi nies li nafhom biex isibu xogħol u daw l-affarijiet oħra f'interviews nemmen illi qed tagħmel differenza kbira. U l-apparenza qiegħda tagħmel qed taffetwa ħafna. Però nerġa' ma' diskors ieħor illum x'għajna sedi fiħad imma vera. Illum saret hemm ħafna hemm barra sfortunatament jew tgħoddhom ħali. Huma l-beżzija ta' wara l-laptop, wara l-computer, eċċetera, wara l-keyboard, li jkbor ma' kelmiet ħafna minnhom ikollhom fake profile, però jafu jweġġew ċertu nies, minn ma jkollux karattru li kun daqshekk saħħ. Ħanajlek oħra. Qatta tu każ. U m'għandniex bżejjed ħin biex niddiskutuha din ukoll. Hemm ċertu insecurity ukoll f'apparenza li bil-fors trid tkun sabiħa. Ġifieri hemm min hu. Ejwa najk mux sabiħ, għax xorta sabiħ, imma hemm min għandu l-idea illi biex tkun sabiħ titkun ABC. Sewa? Jiena per eżempju, mux san idea najt, kulħat jaf, jien daqxie skjava biex niprofa dejjem, niprofa neder irqiqa. Għax, I have some insecurities, u mux il-lok li nitkelmu għaw, imma mbagħad trid toqgħod attent li trid tibbilanċa l-insikurta tiegħek ma s-saħħa
Iġifiri mhux għax neċessarjament bniedem jidher ifisser li oj. Qed jasal kull imkien hemm ċertu insecurities ukoll. Jiena ma nħares fil-mera u niggosta li n-nifsita. U kħas saqsil di, kħam nsib difetti, u għax il-lum ek, u għax il-lum xarijek, u għax mniħrijek, u għax. Ma naħsebħom n-nisa kolla ek. Naħsebħom għax il-nisa bistax, il-lum daħlet. Imma n-nisa iktar. Li mis ma lajna sebdina hija. L-aħħar deċiżjoni. U naħseb hija l-aħħar waħda nitkellmu. Toħodha għalini l-aħħar deċiżjoni. L-aħħar deċiżjoni. Kellimna fabbidu ta' mara u raġel. Saqsi lili. Taħt, mulli l-aħħar deċiżjoni tkun titħodha dejjem istess femminil. Le, le, mhux neċessarjament. Le, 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 le. Mux qed ngħid li hekk, imma jiena imma aħna niltaqgħu anke ma' diversi sponsors u hekk u jgħidulek pereżempju ha biex ma nsemmi xejn. Nkellem il-mara. Jiena fil-mara tiġi anke f'affarijiet tad-dar. Per eżempju, l-mara tiġi, però l-aħħar deċiżjoni issa jgħid ittażlu l-kulur tal-mara, jgħid ittażlu l-kulur tal-mara. Jgħid ittażlu, hekk ċertu affarijiet tal-wallpaper. Mela waħdira jien għax kollox nażel. Jib triti. Fimt ġifieri. Jiena naħseb skont il-karattru da dak li jkun. Jekk ikun raġel, pereżempju, ma jinteressax x'kulur huwa sufan, mela tażlu l-mara. Jekk il-mara aktar jimpurta. Ara. Skont id-deċiżjoni. Ara. Anke bej żewġ anke jiena pereżempju, rari noħu l-aħħar deċiżjoni kemm id-dar ma' Ellen. Kif ukoll bejnietna. Mhux għax jiena wieħed. Però x'il-karattru tiegħek naħseb. Le m'iniex wieħed jiena, ma minu hekk xejn, imma number one naf l-għażla milta tajba kemm id-dar. Kif ukoll ix-xogħol. Ġifieri it-tnejn jieħdu ħsiebi ħafna u jien u ħsiebhom. Imma u inti tafda fil-partner tiegħek. Ossok iktar sigura, iktar safe. Sewwa, le, mhux biex inħossni safe. Jiena nafda fil-partner tiegħek kemm fi xogħol kif ukoll. Però mbagħad. Però żomm. Però mbagħad jiena easy. Jien easy. Jekk int fit u int fitta għax Alla jbirek tiegħi fit u fitta. U imxi b'tiegħek mhux problema. Però mbagħad jekk il-fitta toħod deċiżjoni u toħodha ħażina. Għat maħad id-deċiżjoni ħażin. Imba! Ħatamela! Ħanajda, skupi ħora l-gwida, skupi ħora l-gwida. Jien! Sellu għat intelligenti. Xin semmuhom tal-gwida? Sellu għalihom. Nitċajda! Jien għazilt, jina nafdaħ l-Ellen ħafna, u nafda lila ħafna. Id-deċiżjoni tiegħi kienet waħda, għażel il-Melini fix-xogħol. Allura issa kien ċert jiena di rari tagħmel żball. U issa il-puntu dan, when something is very important, biex jiena fissata ftit affarijiet, però mbagħad hemm ftit affarijiet li jiena fissata fihom li mbagħad ħalli min iddeċidi u ħalli niddeċidi. Sorry ta', il-ħarsa tiegħek waqt li titkellem, taf x'qed ngħid murajdilha li tagħmel l-żball li kif tiegħek Mela, ma naf ġeneral dinti tajt ħaġa. Jiena nħobb. Intitu ħadda deċiżjoni. Mombat nisma' mombat fl-aħħar deċiżjoni jinnoħda. Eh, ok. Kollha jieħdu hawnma barra Andreana. Mela, biex tiegħi ringrazzja ħafna lil Logo Graphics Size it-tim koll ta' Logo Graphics tagħna tagħhom ukoll fis-set tagħna, grazzi wkoll lil R Living għal Quickstep Parquet kollu tal-istudio tagħna, grazzi wkoll lil Sign House Malta lil Andrea u t-tim kollu. Ningrazzjaw ukoll lil Brinkat Pianos għal pjanu tagħna, grazzi wkoll. Gregory wil-mara tiegħu. Fit-tkart tagħna, grazzi tim kollu ta' Studio 7 għat-teknika ta' Sibtek u kif ukoll għall-involvement tagħhom ukoll fil-filmati. Grazzi kbira mill-Studio 7. Pro Trade Malta għas-siġġijiet tagħna, grazzi wkoll il-Mattress Collection, grazzi l-Portuguese Laundry and Dry Cleaning, ringrazzjaw ukoll lill-Atlas Insurance, grazzi wkoll lil Seaview Hotel Adults Only, Vaskas, Romano Kassar u kif ukoll lil-JJ Kickoff Photography li nfakkarkom wara li spiċċa Sibtek itlu fuq il-paġna. Ok, tal-Facebook tagħna, hemmhekk ta' Sibtek il-paġna uffiċjali u s-sibur ta' tikolla li kun ħaġon minn JJ Kirkop Photography waqt il-programm kollu. Tajbek? Tajb ħafna. X'nagħmlu? All right, tieħu kafe ta' silma. Ħajħu kafe ta' silma, ħalli nibdew bis-sorpriżi tal-waqt ibqgħu hemm. Ejja, rajt, ejja.